Il-Magistrat Doreen Clark flimkien ma l u l-patologisti irritornaw meġdijt fuq xena tar-rijat flimġar fejn stabet mejta Merjem Buġeja ta' 40 sena. Dan waraj li mill-autopsija ħareċ li l-mara kella aktar minn daqqa wahda fuq rasa u r-rizultaw li li jattistenna tarbija. Għalek il-kas għaz vol tal-kolloġ differenti u um minn dak sempliċi mewta naturali l-investigazzjoniet imbidlu fiqtil. Tanti li l-Magistrat Dorin Clark minn barra li ordnat li għalissa ma s id-difna, ordnat li residenza ta' buġeja tibqa' msakra u blasta maħħa. Waqt li kien għaddej l-acċess, il-raġel tal-vitma, Joseph Buġeja ta' 45 sena, marfu l-post fl-imkien ma' u li biex iġbor xieħweja tfal iżda mal il pulizija wafqoħ u għardnawlu sabiex jitlaq għalix il-post għadu għat jitqis bħala xena ta' ir Il-raġen minnu fiħ obda u fl-imkien ma' li jidu talaq lejn il-residenza li għat juqot fija bħal-issa fl-imġar stess. L-om ta' żewġ titfal zar li hija Marokkina u miż-żewġa Malti iżda ma jgħixux flimkien instabet mejta f-fadira dem nar it tlieta li għadda fid-dar tagħha fit triqqa fl-imġar. Kien huwa stess li għal ħabta tas sebata fil axija ir-rapporta li l il illi Merjem ma fetħitx la meta marru it-tfal id-dar wara l-iskola u anqas meta mar baromu fl-erba' u nofs ta' u sab t-tfal barra. Dakinar il-kas kien trattat pala incident kif il-marad bati mid diabete u għallura il-polizija ħazbu illi nizlila il livell ta' zokkor bil konsegwenza li jintilfet min sensija waqet u ħabtet rasa mal-gwardroba. Il-polizija issa qed investiga dan il-kas pala qtil.